Kwart tal-adulti f'pajjiżna ħadu minn tal-inqas l-ewwel doża tal-vaċċin kontra l-COVID-19. Dan intqal mid-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern fil-Parlament li qal kif 11% tal-popolazzjoni ħadet it-tieni doża tal-vaċċin. Id-Deputat Prim Ministru qal kif 90% tal-anzjani li għandhom 80 sena jew iżjed ħadu ż-żewġ dożi tal-vaċċin kontra l-coronavirus. Id-Deputat Prim Ministru qal kif 70% tal-persuni vulnerabbli li għandhom mart kroniku wkoll tlaqmu. Il-Ministru għas-Saħħa qal ukoll kif dawk li għandhom il-fuq minn 75 sena u li għadhom ma rċevewx l-invit sabiex jieħdu t-tilqima għandhom iċemplu fuq in-numru 145. Qal ukoll kif sa xahar ijiem oħra se jkunu ntbagħtu l-inviti kollha għal dawk li għandhom il-fuq minn 60 sena. Żied jgħid li sal-aħħar tax-xahar id-dieħel se jkunu tlaqmu l-anzjani u l-vulnerabbli kollha. La darba nlestu n-nies ta' fuq 60 sena kollha, allura ħanoħorġu sejħa biex min għandu bejn il-55 u d-59 se dinħabru aktar tal-Dr. Dettal jirreġistraw magħna għat-tilqima. Kif jistgħu jirreġistraw? Ħajkun jistgħu jirreġistraw jew online, ħanoħorġu dettalji ta' kif jista' jirreġistraw online, jew billi jibgħat SMS. Hawnhekk id-Deputat Prim Ministru semma kif pajjiżna se jkun minn tal-ewwel fid-dinja li se jlaqqam persuni ta' din l-età iżgħar b'din it-tilqima. Saħaq kif se jkun qed jinfetaħ ċentru ieħor fit-tramuntana tal-pajjiż ġewwa l-Higher Secondary fin-Naxxar u qal ukoll kif madwar mit-tabib tal-familja se jkun qed ilaqqam lin-nies fil-kliniċi privati tagħhom. Chris Fern qal kif studju wara ieħor qed juri li t-tilqim qed jaħdem kontra dan il-virus. Fil-Parlament id-Deputat Prim Ministru ħabbal ukoll tibdil fir-regola tal-kwarantina għal ħaddiema tas-saħħa. Dawk il-persuni li huma healthcare workers li huma mlaqmin u ħadu t-tieni doża u ilhom mill-inqas 15-il ġurnata li ħadu t-tilqima, jekk jintaqgħu ma' każ pożittiv u jekk ma jkollhom sintomi huma m'għandhomx għalfejn joqogħdu kwarantina ta' 15 sħaħ. Imma jridu joqogħdu biss kwarantina l-5 ijiem u jekk wara l-5 ijiem isirilhom test u jkun negattiv jistgħu joħorġu mill-kwarantina. Id-Deputat Prim Ministru appella li jekk kif neżlin in-numri ta' persuni attivi bil-virus, kulħadd irid jibqa' kawt u josserva r-regoli. U allura issa aktar minn qatt qabel irridu noqogħdu attenti kif qed naraw li n-numri jikkalmaw naqra f'pajjiżna, ma nagħmlux l-iżball illi naħsbu li għadda kollox, ma nagħmlux l-iżball illi ngħidu mela issa minn għada kulħadd jista' jerġa' jagħmel li jrid, il-miżuri ninsawhom għax dak ikun żball illi ma nkunniex tallimna minnu.